Għal dawk il-vittmi li qed isofru minn vjolenza domestika jkollhom jistennew mill-inqas sena biex jibda jinstema' l-każ tagħhom quddiem il-qorti. Figuri li nġabru mill-qorti kkonfermaw li iktar minn 2000 każ brabta ma' vjolenza domestika għadhom pendenti fil-qorti. Il-vittmi jistennew li jibda jinstema' l-każ tagħhom quddiem waħda minn żewġ maġistrati. Rapport fuq it-Times of Malta wera li fil-fatt minkejja dan l-ammont kbir ta' każijiet pendenti huma biss żewġ maġistrati li jieħdu ħsieb dawn it-tip ta' każijiet. Blara Lanfranco sa Ġunju kellha 1342 każ pendenti, bżieda ta' 222 f'dan l-istess xahar. Fil-waqt li l-Maġistrat Abigail Chrétien għandha 617 il-każ. Il-Maġistrat Chrétien inħatret biex tieħu każijiet ta' vjolenza domestika f'Marzu li għadda. Din is-sitwazzjoni qed twassal għal numru ta' vittmi li qed jispiċċaw iqattaw ix-xhur isofru minn vjolenza domestika minkejja li jkunu għamlu l-kuraġġ u tkellmu dwar is-sitwazzjoni tagħhom. Iż-żieda ta' maġistrat waħda saret wara l-qtil ta' Bernice Cassar. Blom ta' żewġ titfal kienet talbet l-għajnuna tal-awtoritajiet kemm il-darba bl-iktar reċenti kienet lejlet il-femiċidju li sar minn żewġa stess. Rapport ankjesta li kienet saret mill-imħallef irtirar Jeffrey Valencia konkludiet li stat falla lil Bernice Cassar minħabba nuqqas ta' riżorsi li qed jingħataw lill-qorti b'riżultat li l-każijiet pendenti qed jiżdiedu ta' kuljum. Minkejja dan ir-rapport ftit li xejn sar biex il-każijiet tal-vittmi jiġu indirizzati minnu fih, b'riskju li pajjiżna jispiċċa jerġa' jara vittma oħra ta' vjolenza domestika.